Rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali dwar l-ekonomija Maltija sostna li tkabbir ekonomiku f'Malta se jibqa' fost l-aktar b'saħħtu fl-Ewropa. Ir-rapport qal li dan qed iwassal biex id-dħul tal-Maltin iqarreb lejn il-medja tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jispjega li dan it-tkabbir b'saħħtu huwa riżultat tal-introduzzjoni ta' liġijiet prudenti u riformi ġodda li qed iwasslu għal tisħiħ tas-settur privat u dak pubbliku. Dan fil-waqt li rata li bih qed jinħoloq ix-xogħol f'pajjiżna wassal għal livelli baxxi bla preċedent ta' qatt f'pajjiżna. Ir-rapport jinnota wkoll li t-titjib fl-infrastruttura tal-pajjiż, it-tnaqqis f'riski fiskali u t-titjib fil-provvista tax-xogħol huma triq il quddiem biex tkun sostnuta r-rata ta' tkabbir ekonomiku. L-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali laqgħu wkoll inizjattivi favur tisħiħ tal-edukazzjoni vokazzjonali u taħriġ. Saħħu li l-iskemi li beħsibu jagħmel il-Bank Malti tal-Iżvilupp, entità mwaqfa minn din l-amministrazzjoni, mistennija jwasslu għal aktar investiment u innovazzjoni. Ir-rapport faħħar ukoll il-pass tal-Gvern li jwessa sussidji fuq il-kera filwaqt li ħeġġet li l-Gvern ikompli jżid il-postijiet għall-akkomodazzjoni soċjali. Fir-rapport issemmew ukoll b'mod pożittiv il-miżuri li l-Gvern ħa sabiex jissalvagwardja u jsaħħaħ l-integrità tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna filwaqt li ħeġġu għal aktar riformi simili. Dwar il-qasam tal-finanzi pubbliċi, l-IMF qed bassar li d-dejn nazzjonali mistennija qa' taħt l-40% tal-ġid nazzjonali sal-2021. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.